Dak li kien inċident li kien jinvolvi nirien fil-housing estate ta' Rabat Għawdex ġi konfermat mill-pulizija li kien każ ta' ħruq li sar b'intenzjoni. Is-sibt wara nofsinhar ambulanza u membri tal-Protezzjoni Ċivili issejħu fiż-żona taċ-Ċawla fir-Rabat Għawdex wara rapporti ta' splużjoni ta' karozza f'garaxx. Aktar tard is-sibt kelliem mal-pulizija fis-Sermanet News li l-ħoss li semgħu in-nies kien tat-tajers tal-vettura li splodew. In-nar żviluppa l-ħabta ta' 6:10 ta' filgħaxija fejn mal-ewwel ġew evakwati l-persuni li joqogħdu fl-appartamenti fuq dan il-garaxx. Numru ta' residenti ħarġu fit-triq eżatt malli semgħu il-ħoss tal-isplużjoni. Kelliem mal-pulizija konferma ma' dan l-istazzjon li bħalissa persuna qed tiġi mitkellma mill-pulizija sabiex ikun stabbilit x'ġara eżatt. Matul il-ġurnata tal-ħadd fuq il-post marru esperti maħtura mill-qorti kif ukoll mill-pulizija sabiex jinvestigaw eżatt x'kienet il-kawża ta' din l-isplużjoni. Dan fil-waqt li brabta ma' dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali.